Il-membru parlamentari Ewropew Laburista Miriam Dalli rrappreżentat il-pożizzjoni tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi dwar ir-riżoluzzjoni tal-Parlament Ewropew fuq il-Green Deal Ewropew. Il-pożizzjoni tagħha kienet b'saħħitha dwar kif dan il-ftehim jista' jippożizzjona lill-Ewropa fuq quddiem f'industriji li joperaw b'mod li jifavorixxi il-klima. Dalli kienet parteċipi wkoll f'negozjati ma' gruppi politiċi oħra dwar din ir-riżoluzzjoni f'laqat li damu sas-sigħat bikrin tat-Tlieta filgħodu. Dalli elenkat it-tliet pilastri ewlenin li fuqhom għandha tkun ibbażata tranzizzjoni ġusta, il-parteċipazzjoni, l-appoġġ u l-ħolqien. Jekk ikun hemm finanzjarjament u politika tajba, ikollna opportunità biex jinħolqu impjiegi ġodda f'realtà ekonomika ġdida, qalet Miriam Dalli waqt dibattitu fil-Parlament Ewropew dwar il-fondi ta' tranzizzjoni ġusta. Dalli hija responsabbli għad-direzzjoni politika tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fir-rigward tal-Green Deal Ewropew. Fost it-tħassib dejjem jikber dwar l-impatt tat-tibdil fil-klima, Dalli qalet l-azzjoni dwar il-klima għandha tkun ta' benefiċċju għal dawk l-aktar vulnerabbli u ta' appoġġ għal dawk bidħul baxx. Dawk li jaħdmu f'attivitajiet li jużaw ħafna karbonju ma jistgħux jiġu mwarba. Għall-impjiegi ta' għada se jkun hemm meħtieġa ħiliet differenti. Irridu niżguraw li l-ħaddiema tal-lum jadattaw għal din il-bidla filwaqt li l-ħaddiema ta' għada jitħarġu f'abiltajiet ġodda, qalet Dalli. Dalli tenniet li tranzizzjoni ġusta u inklusiva għandha tkun ibbażata fuq il-ħaddiema u l-komunitajiet affettwati biex dawn ikunu parteċipi fl-ippjanar tal-azzjoni dwar il-klima. Sostniet li għandu jingħata appoġġ permezz ta' programmi finanzjarji fokati u l-enfasi fuq il-kapaċitajiet biex tingħata priorità lil dawk l-aktar vulnerabbli filwaqt li jinħolqu impjiegi sostenibbli u ta' kwalità flimkien ma' miżuri soċjali b'saħħithom. Għandna nkunu preparati bl-aħjar prattiċi biex nofru assistenza teknika u għarfien u biex nappoġġjaw inizjattivi intensivi bħal iżvilupp ta' impjanti tal-enerġija nadifa, il-mobilità elettronika, it-turiżmu u attivitajiet agrikoli. Temmet tgħid Miriam Dalli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.